Il-Qorti tal-Appell Kriminali preseduta mill-imħallef Neville Camilleri bidlet sentenza ta' ħabs effettiv għal waħda ta' sentenza sospiża. Miguel Zammit ta' 24 sena mill-Gżira kien instab ħati li fit-2 ta' Ottubru tal-2021 qatel 4 fjammingi li kienu qed itiru f'qata ta' 5 fl-inħawi tat-Torri ta' Fraben fil-Ponta tal-Qawra. L-ewwel qorti mhux biss ikkundannatu sena ħabs iżda skwalifikatlu wkoll il-liċenzja tal-kaċċa għal omru. Zammit appella mis-sentenza għax fost oħrajn sostna li seta' kien hemm persuni oħra fil-Ponta tal-Qawra. Madankollu l-imħallef Neville Camilleri irrimarka li fl-istqarrija lill-Pulizija Zammit ma qalx li sema tiri oħra jew raxi nies u żied jgħid li mix-xhieda ta' persuna li kienet fuq il-post u li kien qed josserva t-tjur kien Zammit li spara lejn il-fjammingi. Il-Qorti tal-Appell qiset li l-ispeċi mhix waħda f'periklu ta' estinzjoni u hija migratorja. Kien għal din ir-raġuni li waqt li kkonferma l-ħtija ta' Zammit, l-imħallef Camilleri bidel il-pina minn waħda ta' sena ħabs għal waħda ta' sena ħabs sospiża għal sentejn. L-eks politikanta Serba u rebbieħa tal-premju tal-OSCE kontra l-korruzzjoni fl-2015, Miroslava Milanovic, ġiet ordinata tixed f'kawża kostituzzjonali immirata biex tannulla l-konklużjonijiet ta' inkjesta maġisterjali dwar ħasil ta' flus fl-Elid Newspapers. Fil-każ li ilu għaddej quddiem l-imħallef N. Felice minn April tal-2022, l-avukati ta' Keith Schembri, Alfio Schembri, Malcolm Sherry u Robert Zammit qed jitolbu li l-imħallef tiddikjara l-inkjesta tal-Maġistrat José Demicoli dwar il-possibilità ta' ħasil ta' flus fl-Elid Newspapers difettuża u nulla. L-irġiel li huma kollha suġġetti ta' proċeduri kriminali li għaddejjin bħalissa relatati ma' ħasil ta' flus u tixħim fi ftehim privat li fih il-kumpanija ta' Schembri bijat stampar lill-Elid Newspapers għal prezz minn fuq artifiċjalment, ippreżentaw rikors kostituzzjonali urġenti quddiem il-Primawla taċ-Ċivili. Huma qed isostnu li sofrew ksur ta' dritt tagħhom għal proċess ġust taħt il-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem minħabba dak li ddeskrivew bħala dewmien mhux ġustifikat biex jikkonkludu l-inkjesta maġisterjali u nuqqasijiet proċedurali possibbli. Il-Qorti tal-Appell ikkonfermat sentenza fil-konfront ta' anzjan ta' 71 sena minn Naxxar li kien immultat 200 euro wara li fuq il-WhatsApp bat messaġġ lil martu jgħidilha li se jaħarqilha l-ħwejjeġ. Ir-raġel li ismu mhux jixxandar biex tiġi protetta l-identità tal-mara kien akkużat li fl-10 ta' Diċembru tal-2020 għeddet lil martu kif ukoll li juża apparat tal-komunikazzjoni b'mod ħażin. Mill-provi rriżulta li għalkemm il-koppja kienet fi stadju ta' separazzjoni, il-mara baqgħet tgħix fid-dar għalkemm kienu jorqdu fi kmamar separati. Ir-raġel appella mis-sentenza u insista li qatt ma ried jaħarqilha ħwejjeġa tant li meta rritornat id-dar sabithom intatti. L-appell instema' quddiem l-imħallef Neville Camilleri li jagħmilha ċara li minkejja li r-raġel qal li bagħat il-messaġġ b'ċajta huwa jqisu bħala kliem ta' theddid u żied li għalkemm id-disgwid bejn iż-żewġ naħat m'għadux jeżisti u llum hemm relazzjoni tajba bejniethom dan ma jinnegax il-fatt li r-reat seħħ.